L-erba' filgħodu nfetaħ Lifestyle Clinic f'Ħaltarxin. Lifestyle Clinic li se jingħaqad ma' dawk fil-Gudja, f'Ħażabbar, fiż-Żurrieq, f'San Ġwan, fil-Gżira u fl-Imsida. F'dawn il-kliniċi li huma mmexxija minn infermiera speċjalizzati isiru testijiet meħtieġa u jingħataw pariri biex jissaħħaħ l-element ta' prevenzjoni. Jiġifieri wieħed jista' jrikorri f'dawn il-kliniċi biex jevita mart bħad-dijabete. Is-servizzi jingħataw kollha mingħajr ħlas. Dawn il-lifestyle clinics huma importanti speċjalment fid-dawl li aktar minn 80% tal-imwiet f'pajjiżna huma kkawżati minn mart li ma jittieħedx. F'dan il-kuntest, is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern fakkar kif aktar minn 50% tal-popolazzjoni Maltija għandha pis żejjed. Għalhekk saħaq dwar l-importanza ta' dawn il-kliniċi u lin-nies jagħmlu użu minnhom. Sensiela ta' clinics li jidhom il-lifestyle clinics biex inkunu nistgħu nagħtu pariri liċ-ċittadini u residenti tagħna dwar kif jistgħu jgħixu ħajja li tkun tbedhom aktar mill-mart, jiġifieri x'jieklu ma jiklux, x'tagħmel eżerċizzju li jagħmlu, jekk ix-xorb u t-tipjib. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kunsilli Lokali, Stefan Bontempo, qal li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena id-9 minn 54 berġa li huma amministrati mill-Kunsilli Lokali edew ma' 9,000 persuna. Jiġifieri 25% ta' residenti ta' lokalitajiet rispettivi għamlu użu mis-servizzi li joffru dawn il-bereġġ. Is-servizz komunitarju li jibda jingħata f'dawn iċ-ċentri tas-saħħa il-bereġġ li issa ġew devoluti lill-Kunsilli Lokali jibdew ikunu iżjed adattati għan-nies ta' dik il-lokalità. Iż-żewġ segretarji parlamentari flimkien ma' sindku ta' Ħaltarxin, Paul Farrugia, saħħu li l-pajjiż irid ikompli jimplementa diversi strateġiji biex inaqqas l-inċidenza tal-mart li ma jittieħedx, fosthom billi jippromovi dieta tajba u l-eżerċizzju fiżiku.